Il-Partit Laburista issa wkoll is-sit tal-proprjetà ta' taħt ir-Rialto li kienet isservi bħala ex-ferra tal-HSBC biex bekk għall-ewwel darba fl-istorja tal-Partit Laburista il-binja kollha tar-Rialto saret proprjetà tal-Partit Laburista. It-Teatru Rialto għalaq fl-1988 u sal-lum il-ġurnata baqa' ma ntużax għajr għal ftit attivitajiet partikolari. L-aħbar ingħatat fuq il-midja soċjali mill-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Randolph De Battista. One News żar din il-proprjetà taħt ir-Rialto fejn hemmhekk seta' jsegwi dan l-akkwist il-ġdid tal-Partit Laburista. Tkellimna mal-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista nnifsu li sostna li dak li nbeda minn 2-3 min nies fi skiet fl-2019 illum fl-aħħar waslu għal dan ir-riżultat wara perseveranza kbira. U wkoll ringrazzja lil dawk li fl-1983 kellhom il-viżjoni li jixtru dan it-teatru li se jaħlu bħala ġawra nazzjonali. Fil-ġimgħat u xhur li ġejjin se nkunu qed inħabbru il-fażi li jmiss issa illi ħadkun tinkorpora l-parti wkoll ta' isfel biex din il-ġawra nazzjonali nerġgħu intuha lill-poplu ta' Bormla, nerġgħu intuha l-poplu artistiku u nerġgħu intuha l-poplu ġenerali u t-turisti li jżuru pajjiżna. Żgur li se jkun proġett eċitanti u nħares il-qudiem illi jiġi inawgurat u kulħadd ikun jista' jgawdi jerġa' minn din il-ġawra nazzjonali. U sostna wkoll kif dan il-pass ikompli jpoġġi lill-Partit Laburista fuq sisien finanzjarji sodi u sostenibbli. Taqqat ukoll mal-viżjoni li ilna dejjem issa bħala amministrazzjoni illi npoġġu il-finanzi tal-partit b'mod sostenibbli u speċjalment proprjetajiet li huma kbar illi għandu l-Partit Laburista jimmassimizza l-potenzjal tiegħu. Tkellimna wkoll mad-deputat mexxija l-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef fejn fakkar kif dan mhux l-uniku proġett li mbarka fuq il-Partit Laburista, hekk kif fakkar fil-proġett mill-isbaħ li sar f'dak li kien magħruf bħala Raffles f'Pembroke biex ġie reġenerat fi Pjazza 1902 iżda mhux biss. Quddiem ukoll issa nħarsu wkoll lejn l-Orfeum fil-Gżira li hija ġojja ieħor li l-Partit Laburista għandu grazzi għal dawk ta' qabilna. Urid permettili nieħu l-opportunità biex nirringrazzja qegħdin Bormla nirringrazzja l-Bormliżi li kkontribwixxew ħafna familji biex inxtara teatru Rialto, l-istess japplika għall-Orfeum fil-Gżira u numru ta' binjiet oħrajn u nħarsu l-qudiem biex il-partit ikompli propju jissaħħaħ.